Fisem il-laqa ta' talb Mir nistiednek sabiex tingħaqad magħna fit-talba ta' Rużarju immexxija minn Father Hayden flimkien ma' Doreen Vassalogran. Il-paċi magħkom. Il-Papa Giovanni Paolo II fl-ittra apostolika tiegħu Rosarium Virginis Mariae dwar it-talba ta' Rużarju fir-relazzjoni tagħha ma' Omna Marija jgħidilna hekk. Ħafna sinjali juru li sal-lum il-Verġni mbierka tixtieq b'din it-talba turi l-ħsieb tagħha ta' tal-ulied kollha tal-Knisja li fdala l-feddej fuq is-salib fil-persuna ta' dixxipl maħbub. Mara, hawn u ibnek. Kulħadd jaf tajjeb bil-ġrajiet fit-seklu 19 u 20 li fihom l-Om ta' Kristu ritruha u semmet leħinha biex tħeġġeġ lill-poplu ta' Alla għal din l-għamla ta' talba kontemplattiva. Eżisti, ejjew nilqu din l-istedina ta' Giovanni Paolo II, nilqu l-istedina tal-Madonna li dejjem tħeġġiġna biex nitolbu t-talba ta' Rużarju. Mod partikolari Giovanni Paolo II f'din l-istess ittra apostolika ħeġġiġna biex ir-Rużarju nofruh b'żewġ intenzjonijiet partikolari. L-ewwel waħda hija il-paċi fid-dinja, it-tieni waħda hija għall-familja. Għalhekk eżistijej, ejjew npoġġu lil nafusna fil-preżenza ta' Alla, nemmnu li Ġesu qiegħed magħna, nemmnu li Marija Omna tinsab magħna wkoll. Minn qalbna mulej nofrulek din it-talba ta' Rużarju għal paċi fid-dinja, għal konverżjoni fil-familji f'Malta, għal konverżjoni fid-dinja. Nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji. Nitolbuk mulej għal qdussija tas saċerdoti u ta' reliġjużi u nitolbuk ukoll għall-erwieħ tal-purgatorju. Nirrikmandawlek il-ħutna l-murda għatihom il-fejqan u l-faraġ fid-batija u nitolbuk mulej għal daw kollha li talbuna sabiex nitolbu għalihom. Fl-aħħar nett irresqulek l-intenzjonijiet kollha tal-Madonna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesina waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna. Għalik jisma' talb tagħna, Ġesu tweled għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrilna dubietna, eħrisna min-nar tal-infern uħu l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Nitolbuk mulej Ġesu sabiex kif Marija aċċettat is-sejħa li l-Anġlu Gabriel għamlina, tina grazzi li aħna wkoll naċċettaw il-vokazzjoni tagħna u ngħixuha bil-ferħ. Ejja Spiritu tal-veru Ejja Spiritu tal-veru ħaj, Ejja Spiritu tal-veru ħaj, Ejja Spiritu tal-veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen.